F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: kien hemm raġel għani li kellu amministratur u lil dan xlewh lil sidu li kien qiegħed iberbaqlu ġidu. Għalhekk is-sid sejjaħlu u qallu: dan x'inhu li qiegħed nisma' fuqek? Agħtini kont tal-amministrazzjoni tiegħek għax ma tistax tibqa' iżjed amministratur tiegħi. L-amministratur bejnu u bejn ruħu qal: issa x'sejjer nagħmel? La darba sidi se jneħħini mill-amministrazzjoni. Immur nagħżaq ma niflaħx, nittallab nistħi. Naf x'nagħmel, ħalli meta nitwarrab minn fuq din l-amministrazzjoni insib lil ħaddieħor li jilqani għandu. U wieħed bagħat għal dawk li kellhom jagħtu lil sidu. Kemm għandek tagħtih lil sidi? Staqsa lill-ewwel wieħed. Midbar min żejt wieġbu dak. Oħroġ il-karti tiegħek qallu l-amministratur. Oqgħod bil-qiegħda malajr u ikteb 50. Lil ieħor staqsih: u int kemm għandek tagħtih? Miċkora qamħ wieġbu, qallu: oħroġ il-karti tiegħek u ikteb 80. U s-sit faħru lil dak l-amministratur ħażin talli ħadem brasu. Għaxu li din id-dinja jimxu bil-għaqal aktar minnu li tiddawl ma' minnu tal-qata tagħhom. U jiena ngħidilkom, għamlu għalikom infuskom ħbieb taqlih il-ħżunija, ħalli meta jonqoskom jilqawkom fl-rejjex ta' dejjem. Minnu fudil f'ħaġa tas-sew żejra u fudil ukoll fil-ħafna. Minnu diżonest f'ħaġa tas-sew żejra u diżonest ukoll fil-ħafna. Jekk mela ma urejtux ruħkom fidili fil-qlieħ il-ħażin, min se jafdalkom il-ġid veru? U jekk ma urejtux ruħkom fidili f'dak li juta ħaddieħor, min se jagħtikom dak li jutakom? Ebda għaddej ma jista' jaqdi żewġ sidin, għax jew ikun jobot lil wieħed minnhom u jħobb lil ieħor, jew jintrabat ma' wieħed u jistmel lil ieħor. Ma tistgħux taqdu lill-Alla u lill-flus. Il-kelma tal-mulej, tifħir lilek Kristu. Kif inhu mqabbel il-flus bi qlieħ diżonest mal-ħajja eterna? Ġesu iħeġġeġ lid-dixxipli tiegħu biex jimxu fuq il-passi tal-amministratur diżonest li jagħmel użu mill-flus b'mod ġeneruż biex jagħmel ħbieb għalih innifsu. Din il-parabola insibuha f'San Luqa kapitlu 16 versi minn 1 sa 9. Dawk li b'xi mod qed jirċievu xi ġid minn għandek isiru l-ħbieb tiegħek għaliex int qed tkun ħanin magħhom fil-mumenti fejn l-aktar li huma fil-bżonn. L-istess mod kif Alla u ħanin miegħek meta inti fil-bżonn tal-maħfra u l-għajnuna tiegħu. X'inhu il-għadu tal-ġenerożità? Hi r-reba, il-kilba esaġerata għas-sigurtà personali. Alla hu ġeneruż u jissuperana l-koll fl-abbondanza tad-doni tiegħu għalina. Inskoprejt il-ferħ u l-libertà ta' min hu ġeneruż ma' Alla u mal-oħrajn u ta' min juża bil-għaqal il-ġid li Alla jipprovdilu. Mulej, ħeġġeġ li qalbi bin-nar ta' maħabtek, ħalli nkun devot lejk b'mod totali fuq kull ħaġa oħra. Marija Ommi, xempju ta' kull virtu u xebba kollok għaqal. Allimni inħaddem il-ġid materjali li ġi misluf lili baqal u b'ġenerożità għal glorja ta' Alla u għal ġid tal-proxmu.
Amen.